Għadda żmien. Il-ġens kotor u fit-ħabrik tiegħu tallem ikun bieżel u ħawtiel. Fix-xogħol, fil-ħidma u l-bżulija, dan il-ġens sab is-saħħa tiegħu, sab l-għajxin tiegħu. U ħieles minn kull xkiel jew saram ta' taqbit jew ħakmiet, irnexxielu jxettilu jwarrad din l-art li sab. Il-art li twarrad taħt ix-xemx idwili u l-qamsafran li ktewwa il-qiegħan. Il-wart li jiftaħ minn filgħodu kmieni, ras il-ħlejju tal-ġien serħan. Il-art li twarrad frott mis-sjur indien, is-silla ħamranija taħt l-orjien. Il-ħedla tal-petrin marrit jitlieb, is-siġar li jixxaħħu ma' smewwien. Il-art li twarrad fil-qijam il-lina, ix-xeflek fuq il-brada d-delta sħab. Ir-rand is-saħar huwa għal-bidna, il-art mhux aktar b'xogħolna ramel drab. Dimna batejna la ċerpensu, rana u nsejna l-batijiet il-jum, sarrabani bed faru id-din, raktet għalina la ċel il-ħolqin, araw l-nisa tana somos bid, iġoru b'satu bennet l-artijiet, araw fajnejom daw l-xemx ħabra, u b'xarom twil il-fwiqa tal-irjiet. Il-art li twarrad taħt ix-xemx idwili u l-qamsafran li fewwa il-qiegħan. Il-wart li jiftaħ minn filgħodu kmieni, ras il-ħlejju tal-ġien serħan. Il-art li twarrad frott mis-sjur imdieb,